L-Ispirtu Santu skont Ġesu. Ġesu jgħidilna fil-Evanġelu biex naċċettaw ir-rigali li se jagħtina. Se jagħtina rigal mingħajr ma jistenna xejn minn floku, għax dan ir-rigal hu n-nifs stess ta' Alla. L-Ispirtu Santu li ġej għandna permezz ta' Ġesu. Dan in-nifs tal-ħajja jeħlisna mill-biża' u jagħtina ħajja ġdida. Nibdew ngħixu mod ieħor, ninbidlu għal kollox. Kull wieħed minna li jagħmel minn ħajtu talba sabiħa huwa lest biex jilqa' lil Alla u jħalli li ħajtu ssir dejjem ġdida u miftuħa għall-oħrajn. Dan in-nifs jiġi għandna għax Alla jkellimna permezz tal-ħsibijiet tagħna, permezz ta' dak li aħna nħossu fina u permezz ta' ġrajiet ta' ħajjitna. Ikellimna fil-bnedmin li aħna niltaqgħu magħhom. Qatt m'għandna ninsew li Alla jinsab fl-istorja tagħna ta' kuljum. Ħaġa sabiħa biex inkunu tassew ħbieb ta' xulxin. Inkunu ħajjin bil-messaġġ li tagħna Ġesu u nkunu mimlijin ħeġġa ta' insara veri hija din li nindunaw bix-xogħol li qed jagħmel fina l-Ispirtu Sant. Għax hu li għamilna ħajjin, li jkellimna u bil-għajnuna tagħna jħalli li jsiru affarijiet sbieħ. L-Ispirtu Santu jurina li m'hemm xejn li ma jistax isir għal Alla u għal dawk li jħobbu. Talba ispirata mill-ġrajja ta' Pentekoste. L-Ispirtu Santu jgħix fid-dinja. In-nies qed jinġabru. Twildet il-Knisja. Issa d-dinja saret ġdida. L-Ispirtu Santu jgħix fid-dinja. Il-bibien qed jinfetħu kif jasal l-Ispirtu Santu. In-nar tiegħu llum qed jixel il-qlub tal-bnedmin. L-Ispirtu Santu jgħix fid-dinja. Ix-xjugħ qed jħolmu ħolmiet u żgħażagħ irġiel u nisa qed jaraw id-dawl tal-grazzja. L-Ispirtu Santu jgħix fid-dinja. Il-ħitan il-qodma qed jaqgħu u nies minn kull imkien qed jitkellmu u jifhmu lil xulxin. L-Ispirtu Santu jgħix fid-dinja. Mimlijin bl-Ispirtu Santu aħna ġejna mibgħutin biex naqdu. Aħna msejħin biex inkunu aħwa, naħdmu għal xulxin. L-Ispirtu Santu jgħix fid-dinja. L-Ispirtu Santu mlina bil-qawwa biex inkunu xhieda ma' dawk kollha li niltaqgħu magħhom. L-Ispirtu Santu jgħix fid-dinja. Alla tagħna l-Ispirtu tiegħu lil kull wieħed u waħda minna, lill-bnedmin tad-dinja kollha. L-Ispirtu Santu jgħix fid-dinja.